Il-ġuri beda jinstema' fil-magħluq fil-31 ta' Ottubru quddiem l-imħallef Michael Malija. Il-każ seħħ f'Marzu ta' 5 snin ilu u beda fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa. Fil-qorti kien ħareġ kif jum qabel ġara l-każ it-tfajla Maltija kienet qed tixrob il-belt ma' wieħed mill-immigranti u qabada u ġieħ fid-darsa. L-immigrant offrila li tmur miegħu iċ-ċentru biex jagħtiha pillola l ġieħ u meta kienu hemm offrila biex torqod fil-kamra tiegħu. Kien hawnhekk intqal fil-qorti li l-4 immigranti akkużati ddaħlu fuqhom u rridu jkollhom x'jaqsmu ma' tfajla. L-unika immigrant li nstab ħati ta' stupru huwa Muhammad Ali Hassan ta' 31 sena mis-Somalja li weħel 11-il sena. It-tlieta l-oħra nstabu ħatja ta' sekwestru ta' tfajla Maltija. Abu Ker Ahmed Abdil Rahman ta' 22 sena weħel 5 snin ħabs. It-tnejn l-oħra Omar Osman Omar ta' 31 sena wkoll mis-Somalja u Anwar Othman Hassan ta' 31 sena mis-Sudan weħlu 4 snin ħabs. L-4 akkużati diġà kienu ilhom 5 snin arrestati l-ħabs jistennew il-ġuri. Għaldaqstant it-tlieta li nstabu ħatja ta' sekwestru mhux se jmorru l-ħabs għax diġà skontaw il-pina li weħlu. Minnaħa l-oħra l-akkużat li nstab ħati bi stupru fadallu jiskonta 6 snin oħra ħabs minn 11-il sena illi weħel.